Din is-sena il-qawl Malti żgarra bi ftit għaliex il-bar Turksieħ wasal qabel il-miliet. Ir-riħ qawwi ħakem il-Gżejjer Maltin fl-ewwel jum tal-ġimgħa mistenni s-sokta għada lejlet il-miliet meta r-riħ mill-Majistral se jibqa' jonfoħ forza 7 u jafilħħa wkoll forza 8. Patrick Zara mill-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spjega l-effett ta' riħ li mit-tlieta fil-għaxija jibda jdur aktar lejn it-tramuntana. Allura li ħajamlu ħajwaqqa ħafna temperatura għaliex arja kisħa mill-pajjiżi nordiċi. Mbagħad għandhom jiżlu li l-Balkani u dawk huma kollha kesħin dan iż-żmien. Allura fil-fatt it-temperaturi ħajinżlu ħafna. Biex ngħidu hekk fil-miliet huwa wast ma tlaħ tinżel xi 7 temperatura, ġifieri ħad tinżel ħafna. Fejn aħna b'mod ġenerali l-medja tkun biex ngħidu hekk l-ogħla temperatura tkun 17.1 u l-inqas tkun 11.6. Darba ħajkunu ħajqbżu ġifieri ħajkunu ħafna inqas mill-medja. Ħarsa lejn ir-records tal-Uffiċċju Meteoroloġiku l-anqas temperatura fil-miliet tkejlet fl-1986 u kienet 3.7 gradi Celsius. L-ogħla kienet fl-2009 u laħqet 23.6 gradi. Is-Sur Zara spjega li jum il-miliet mistenni jisbaħ brieħ mill-Majistral Tramuntana li jibqa' qawwi forza 6 għal 7 u jibda inaqqas wara nofsinhar sakemm jinżel forza 3 għal 4. Sa nhar l-erba' ċans ta' ħalbiet tax-xita se jibqa' u jista' jinżel ukoll silġ ħafif. L-għada tal-miliet it-temp mistenni jkun imsaħħab, ir-riħ inaqqas sew u dakinhar mhix mistennija xita. Għalkemm għadu ftit il-bot li jitbassar it-temp sal-aħħar tas-sena, Patrick Zara ħass li huwa fiduċjuż jitkellem dwar żewġ aspetti partikolari. Xorta ħaġa jkun hemm il-maltemp, ġifieri ħajkun hemm ġef ikun hemm anke maltemp birrat, imma r-riħ għalmenu ħajnaqqas ħafna sal-bidu tas-sena. Minkejja s-sena għadha ma ntemmitx sissa l-2024 hija t-tielet l-aktar sena xotta minn bdew jinżammu records mill-Uffiċċju Meteoroloġiku. L-akbar ammont ta' xita din is-sena niżlet ix-xahar l-ieħor.